L-istilla tat-teatru Malti Jendrik Aġus ġie magħżul għal produzzjoni prestiġjuża tal-West End ta' Londra Moulin Rouge The Musical. F'kummenti lil One News Jendrik qal li l-passjoni tiegħu għar-rexxtar bdiet minn meta kellu 11-il sena. Filwaqt li beda d-drama rrealizza wkoll li kellu mħabba teatru mużikali. Jendrik li huwa gradwat fil-liġi u wkoll aġent tal-proprjetà, għawiem, kantant, żeffin u attur. Igradwa mill-aqwa skola ta' drama fir-Renju Unit. Għalkemm iħossu ippreparat, Jendrik xorta jinsab eċitat għall-aħħar. Din hija industrija kompetittiva ħafna, jiena mdawwar minn ħbieb li għadni kemm gradwajt magħhom li huma nies ta' talent enormi u naf li kulħadd huwa kapaċi u kulħadd għandu talent kbir, iżda din l-industrija hija diffiċli ħafna u jiddependi ħafna mix-xorti. Din hija t-tieni sena li l-ispettaklu Moulin Rouge The Musical qed isir fit-Teatru ta' Piccadilly. L-ewwel rappreżentazzjoni ta' dan l-istaġun se ssir fi 17 Ottubru.